Kif int l-ewwel nett ħanaqsam naqra punti mentali tajjeb ħansejħulhom hekk ta' kif aħna ħanaslu għar-riżultati ta' fat loss, ta' toning, ta' saħħa, ta' inqas stress, iktar malajr u iktar b'mod awtomatiku in inverted commas u ngħidilkom fl-ma sens. Awtomatiku ġifieri għax meta ħanidraw nagħmlu dawn l-affarijiet, tant ħajsiru qishom parti min-natura tagħna, illi ġieli qasbiż ikunu nafu li qed nagħmluhom u nibdew nagħmluhom, jew ġieli mingħajr effort kbir nibdew nagħmluhom u laqqas inħossu li qed nagħmlu xi effort partikolari ta' barra minn hawn. L-ewwel nett xi ħaġa li forsi ma tistennix li ħanejt, però jekk naraw il xi ħadd tista' tkun mara, raġel, għażel inti ta' u pereżempju ngħidu ara dik pereżempju x'patata għandha għal mod tal-kelma, il-fatt li aħna napprezzaw, il-fatt li aħna nfaħru, qasam għalfejn tgħidlu jew tgħidilha l-persuna ta' imma li aħna stess napprezzaw ngħidu il-laħwa dik pereżempju kemm forma sabiħa, tkun qed tagħti messaġġ lil moħħok li hi xi ħaġa li inti tixtieq, li inti xi ħaġa tixtieq tattira wkoll, xi ħaġa tixtieq ikollok inti. Tajjeb, mela dik number 1 illi flok ma maqdru importanti li nfaħru. Number 2 hija l-konsistenza. Ta' kull nhar ta' ħadd inħobb niġi hawn bil-ħabib tiegħi Chester, ma nafx hekk hux ħataraw hemmhekk, insobb. U s-soltu nixbed video jiena u miexi. Imma l-lum peress l-insertat ix-xita u l-screening kella jiġi mċafla su qasib għaw tarawni qed ħanibqa' naqra fil-karozza għal dal-video. Imma xorta qed ħammur b'Chester jiġri għax Chester ġejdilkom hello ikollu bżonn l-exercise regolari. Bħalna il-bnedmin ukoll, tajjeb u l-annimali kważi kollha għandu bżonn l-exercise regolari għax dak tajjeb għal ġisimhom, tajjeb għal moħħna, tajjeb għal l-ispirtu għax ħanħossuna aktar konfidenti, ħanħossuna aktar li kapaċi nżommu kelmitna stess, u waqt li l-moħħ naħseb ġieli ġratlek, id-darba li tgħidlu u llum ħallija jibda iktar ta' spiss jew kważi dejjem jibda jsib skuża biex tibda tħallija dejjem. U nafu x'jiġri jekk nibdew nħallu kollox mar-rieħ. Nerġgħu morru l-baħar jew ma nagħmlu ebda progress. Xi ħaġa awtomatika oħra li nħobb nagħmel jiena hija illi dejjem nibda l-ġurnata billi ngħid grazzi ta' dak li għandi. Mela l-ewwel waħda semmejtilkom li tammira l-affarijiet it-tajbin f'ħadd ieħor, illum ħanajdlek għid grazzi ta' dak li għandek diġà. Pereżempju jiena u ħafna rġiel oħrajn niddiljaw ħafna mal-ixxu li bdejjek fi fxarna. Xaġa li kont tallimtu xaġa niprattika ħafna hija li ngħid isma' jiena napprezza x-xahar li għandi u grazzi għalhekk apparti ħanħossni aħjar anke ħanara kreattività idejat ta' x'tista' tagħmel biex iżżomm ix-xahar li għandek jew iżidu. Kif tafu daqsi llum hawn ħafna metodi insomma. Però rridu nibdew billi l-ewwel nett ngħidu grazzi ta' x'għandna għax dak huwa l-bażi illi ħajjajna biex nattiraw aktar minn dak illi nixtiequ. Allura kif qed insemmi il-logħba tal-moħħ tilab ħafna anke fis-settur tagħna illi huwa l-fat loss, it-toning, etc. U inutli li nippruvaw nagħmlu l-aqwa exercises fid-dinja, li niklu jew nippruvaw nfittxu l-aqwa dieta fid-dinja. Għax l-aktar importanti mhuwiex essaġġ x'nagħmlu, imma dak li nagħmlu nibqgħu nagħmluha tul ta' żmien ħalli jibqa' jtina riżultati. U nibqgħu nagħmluha tul ta' żmien għax inkunu qegħdin nieħdu gost nagħmluh, number 1, għax nemmnu fina nfusna li kapaċi namluħ u li kapaċi wassalna dan għal progress mela importanti wkoll li nemmnu fil-proċess li qed nagħmlu u importanti wkoll li jkollna min jigwidana. Pereżempju fil-kastana aħna New Better Life apparti li jiena personali stess u anke l-coaches l-oħrajn għandhom il-coach tagħhom illi ħajkunu qegħdin jgħinuna f'affarijiet aspetti differenti tax-xogħol tagħna. Aħna wkoll coaches di natura, ġifieri ħafna nies jiġu għandna biex ngħinuhom aħna tru l-exercise u tru n-nutritionist tagħna fejn jidħol l-ikel biex dak li jkun ikollu pjan organizzat u pjan ta' x'ħajjagħmel b'mod regolari biex iġib ir-riżultati li jixtieq, li tixtieq u li nġibuhom kemm jista' jkun malajr għax dak is-sabiħ tal-coach. Il-coach mhux biss tgħallemu x'għandu jgħallmek, imma l-coach għandu l-esperjenza għax ikun iltaqa' ma' ħafna persuni qablek u fl-istess żmien miegħek. Allura dik l-esperjenza jista' jgħaddilek biex inti ġib aktar riżultati aktar malajr ukoll. U aħna New Better Life apparti li għandna l-istudio tagħna n-naxxar, naħdmu wkoll online għal min ma jistax jiġi n-naxxar b'mod regolari jew qatt ma jista' jiġi, tajjeb. U anka fejn jidħol in-nutrition jiġifieri nagħtu din l-għajnuna online biex dak li jkun mhux joqgħod iktar ħin fit-traffic milli il-laqgħa tiegħu, etc. Waqt li fl-exercise li ktar nagħtu parir huwa dak li jkun jiġi nofsija kollox, exercises li jsiru mit-tnejn sas-sibt, ħatiltaqa' ma' nies illi bħalek jixtiequ li jkomplu jtejbu il-progress tagħhom, ħatiltaqa' ma' nies li forsi ilhom jiġu jew li għadhom kemm bdew ħatara minnu ixjaħ minnek fl-età, ikbar minnek fid-daqs,
Pero il-koll fl-imkien għandna għanijiet komuni, li normalment ħanerġa' nsemmihom huma li nneħħu xi ftit jew wisq xaħam biex bekk nagħmlu progress fiżiku, billi aħna innaqsu l-istress u bekk nkunu aktar kalmi, nkunu aktar produttivi, nkunu aktar ittonjati, aktar konfidenti anka fina nfusna għax anka qed inżommu kelmitna dwar dak li għedna isma' li hemm bżonn nagħmlu qegħdin nagħmluh, u dawn l-affarijiet kollha ħajkomplu jtejbulna ħajjitna għax kif jgħidu bil-Malti il-kwalità tal-ħajja ma tiddependix minn kemm indumu ħajjin imma kif ngħixu f'dawk is-snin illi aħna ħajjin. Nawguralkom ġurnata mill-aqwa.